Il-Qrati ta' Ġustizzja f'Malta għandhom biss 3 avukati ta' tfal kollha part-time. Għal-mistoqsija tad-deputat Laburista Owen Bonnici, il-Ministru Karm Mifsud Bonnici konferma li 3 avukati intażlu wara sejħa pubblika għal applikazzjonijiet illi deret fis-27 ta' April tal-2010. Mill-bidu ta' din is-sena sal-lum dawn it-3 avukati raw total ta' 29 każ bejniethom. Peress li jaħdmu fuq bażi part-time, l-avukati qegħdin jintalbu jaħdmu biss 20 siegħa fil-ġimgħa. Huma jirċievu salarju ta' 9,542 euro fis-sena. Fi stqarrija il-kelliema Laburista l-Familja Justin Caruana qalet illi waqt li l-introduzzjoni tal-avukat ta' tfal kien pass il qoddim, ir-riżulta li mhux biżżejjed biex jiggarantixxi li t-tfal iwasslu l-vuċi tagħhom. Sostniet li l-qasam tal-ħarsien ta' tfal għandu bżonn diversi emendi fil-liġijiet. Qalet li l-vojt li jeżisti bħalissa jista' jimtela biss bliġi ta' tfal komprensiva illi għandha titħaddem fost l-oħrajn b'avukati ta' tfal illi joperaw f'qafas leġislattiv u proċedurali ħafna iktar b'saħħtu. Justin Caruana qalet li l-istitut tal-avukat ta' tfal kif inhu llum mhuwiex adegwat, punt illi tqajjem minn diversi membri tal-ġudikatura f'diversi sentenzi. Temmet tgħid li d-drittijiet ta' tfal fuq il-karta mhuwiex biżżejjed.